Għal darba oħra l-Partit Laburista se jkun qalb in-nies permezz ta' attività politika oħra nhar il-ħadd fl-10 ta' filgħodu fiċ-Ċentru Laburista tan-Naxxar li tilħaq il-qofol tagħha bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. F'kumment ma' dan l-istazzjon il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard qalet li din hija okkażjoni oħra sabiex il-Partit Laburista jiġbor lil kulħadd flimkien fiċ-ċentri fil-qalba tal-komunitajiet. Okkażjoni sabiex kull min iħobb il-politika nintaqgħu kollha flimkien, imma okkażjoni wkoll anke min ma jsegwix il-politika forsi ta' kuljum ta' kull ġimgħa, imma jaħseb li għandu il-rieda li isegwi il-messaġġ tal-Prim Ministru u ta' min kull min ikun ser jitkellem waqt l-attività. Attard qalet li din l-attività se sservi wkoll sabiex taġġorna bil-ħidma tal-Partit Laburista kemm fuq livell governattiv u anke fuq livell ta' partit, dan anke biex jitwassal il-messaġġ tal-budget bit-tema Malta Ġusta. Fuq kollox l-attività tal-ħadd isservina wkoll sabiex naraw qudiemna dak nisimgħu dak li jkun ġara matul il-ġimgħa fil-kalendarju politiku, l-impenn tal-Gvern, il-Gvern immexxi mill-Partit Laburista, l-impenn tal-Gvern sabiex issa nkomplu nwaslu il-messaġġ tal-Budget Malta Ġusta, imma wkoll nirriflettu dak li seħħ anki fl-isfera internazzjonali, speċjalment bl-intervent ta' Malta f'din il-ġimgħa li għaddiet.